Mwix il-faqar materjali dak li johlo id fil komunità tħadding li f'dawn iż-żminijiet iżda jazisti tip ta' faqar iħor dak ta' solitudni. Ta' persuni li minn kajak kisraħob sandom biex jishtruwa sew mandom xma minn jikluwa. Dan jirriżulta minn stħarriġ tal-karita zdwar din il-lokalita, it wieħed minn sensiela li għet fuq lokalita jid-differenti, Jirriżulta li iktar min nofs residenti anzjani li jiexu għahedhom fħaddingli, sammew semmew kif iħossu għahafna din il-problema ta' solitudni minn kajja ċerti servizzi li jiexistu fil-lokalita. Id-direttur tal-Karitas li -id mekkej li għal-kem dawn il-problemi forsi jidru inqas minn oħrajn u ma' realta li ma' tistax tkun injorata. Mijaw għabel l-arċip riddun kariz zammit li fisser li nis li jidru tajjab minn barra joffru realta differenti ma' taxħat bħalu jidħol fid-djarom. Fl-aħħar xhur 44 voluntier tal-Karitas tazdahlu f'156 dar f'Dingli. l medja ta' dawk li ħadu sem fl-istħarriċ kienet ta' 50 sena. Me fakka kif San għal ormi jinstabu fil-faqar, iżda mux l-istess ħaddingli. Anke jekk mhux kulħadd jifla ħal-ħlas tal-affarijiet essenzjali kollha kemm huma. U l-isfont il-karetas reġet nedit li klata l miliet tal-dawk weħedom din id-darba s-sir fil-bitħa tal-kurja li sa t-issaqa fu intrama għall-okkazjoni. jir rezulta li d-ġa miktar minn 200 persuna li reġistraw li fisser li d-ġa għalu li sejmurru kemmarrunis is sena li għaddit.